Żvelat il-karozza uffiċjali tal-film Silhouette u l-mutur uffiċjali ta' On the Road ta' din is-sena. Renato Farrugia jispjega kif huwa u Fuh Daniel bdew jaħdmu ma' missierhom f'dan il-qasam 18-il sen ilu. Il-karozzi dak iż-żmien kienu għadhom jisek qed timmodifika l-karozza, jisek għamil xi ħaġa ta' barra minn hawn. Kont tkun xi ħaġa uniku, kulħadd ibiddel il-karozza u hekk. U minn dak iż-żmien law bqajna għaddejjin jiġifieri ta'. Kulħadd dejjem qed jagħmel xi ħaġa tkun karozza tiegħu differenti minn ta' ħadd ieħor. Għal diversi snin, il-familja Farrugia ħadmet ma' One Productions. Din is-sena, bħal snin oħra, ippreparat il-mutur tal-programm On the Road. Aħna nitalaw imma grupp ta' Maltin biex insuqu fit-tracks għallija. U On the Road għandu l-mutur uffiċjali tiegħu li huwa parti minn racing team. Din is-sena, il-familja Farrugia bniet ukoll żewġ karozzi li se jidhru fil-film Silhouette li ħireġ iktar tard din is-sena. Dan il-film huwa aspirat mis-serje Solitaire. Peress li għattilhom li ħan film film ġdid fuq il-karozzi, rridu bil-fors jgħinuni u jgħidu li x'għandi bżonn u m'għandix bżonn. U l-bżonnijiet tiegħek kienu li jibnu li karozza ta' ħalliel, karozza speċjali sewda, karozza li ppreżentajna għallejla. Dawn iż-żewġ vetturi nħadmu apposta minn Cookie Garage.